Brillanti Musicals kull nar ta' ħamis fi 8:30 dejjem fuq il prim ministru Robert Abela ħabbar li fil-jiem li ġejn sa jittihdu d strateġiċi strategġi gvern immeċi minnu biex i-komplijati aktar stabilta l-nis fl-sfida tal-oli tal-ħajja danet għal minnu għat intervista it-nejn fil-ħxija għat il-program ekstra fej sostna li din l-inizjattiva marbuta ma prodotti essenziali turi l-gvern għandu iħoss il-polts tal-poplu. Kellek dir-realtà fejn in-nies qed jgħidulek qed imorru fis-supermarkets. U l-oġġetti tal-aktar prodotti, il-prezzijiet tal-aktar prodotti essenzjali jitilgħu minn ġim għall-oħra, minn ġimagħtejn għall-ġimgħat. U dik xi ħaġa li bdejna narawha. Issa legalment ma stajna nagħmlu xejn. Kull espert li tkellimna mew għal suq liberu u jiddet tas-suq. Kif qalt l-oppożizzjoni fil-qasam tal-enerġija anċidentalment. Dik ma kinitx risposta aċċettabbli għalija. hija, ċamlu għamlu pajjiżi oħrajn jew x'naqsu milli jagħmlu studjajna, podġejna bil-eda, podġejna mal l-importaturi, podġejna ma s-sidin supermarkets supermarkets, unemmen illi fil li liġeji nistaw nħabru inizjattiva li fuq kollox setkun etturi fejtħabbat dik. U sostna li dill inizjattiva seti tħol fil-sieħ wara' diskussjonijiet ma partijiet konċernati. Li għal kien li podġejna madwar il-mejda, il-dialogajna, m'ponejniex imma spiegajna xinu realtajiet spiegajna u kol kif dan il-gvern kien em għal daw l-istess personi li jimporta u fl fliktar momenti sensitivi tal-pandemija u maddejjin, u raġunament kien issa u għal moment fejanka ta-corporate social responsibility, ejja għal li ħaġa xa xaħġa l-ugra, lil-poplu tagħna. Dr. Abela spiega kif bħala gvern qed jaħdem b'żewġ prinċipi li jitfaq iżjed flus fil-bwiet u li b'miżuri oħrajn dawk il-flus li jkunta ta' lill-poplu ma jittieħdux. F'til intervista il premministru Robert Abela semma ħemel ta' miżuri soċjali bla preċident. Kif x'ħed niktar flus fil-bwiet Zjeda Bla preċedent fil-pensjonijiet żieda bla preċedent fil-Children's allowance, it ta tas-sussidju tal-kera, il mekkanizmu addizzjonali għall-ogħli tal-ħajja, l-ikbar l- li fil-pagamina nazzjonali mhux se tkun ta' darba ma se tibqa' għaddejja l-aħħar ta' din il-leġislatura. Il-Priministru sosta li l-Amministrazzjoni tiegħu tħaddan il-prinċipju tal-interess nazzjonali e kif waqt internazzjonali bla preċident għamlet l-għażla strateġika favur il-politika ta' stabilta fil-prezzijiet tal-enerġija u l-fuels li jipproteġi lil-familji u negozi minn din iż-żieda fil-prezzijiet meta mistoqsid dwar l-elezzjonijiet li se jsiru fit-8 ta' Ġunju li ġej. Dr. Abela sostna lil poplu għandu għaż la ċara dimu. Nemmen li rrid konna deputati Ewroparlamentari li huma b'saħħithom biex jiddefendu l-interessi ta' pajjiżna. Rajna xi strateġija kellna f'dal-aħħar xhur b'saħħitha ta' attakki kontra pajizna minġu l-Parlament Ewropew. Kienet kritika mill aktar inġusta. Għalxiex kienet inġusta? Bdejt bija unna laqbija. Kellek situazzjonijiet fejn l-interess nazjonali kienem min it-tradiħ fost l-Europarlamentari li ġejjem mill-grupp parlamentari nazjonalista, kienem dawk illi għall-interessi partiġani tal-familja politika li għamel parti minn l-Partit Nazjonalista, l ppi fċirkostanzi analogi għal dawk ta' pajizna, li l-pajizna kisru u farku biex jgħatti dak li bdew jamlu pajizi uħra. Meta mistoqsid dwar il-membru parlamentari Ewropew nazjonalista Roberta Mezzola, il-Prim-ministru Wijġepek. Kif nħarres li Roberta Mezzola? Nħarres li l-ambizjoni. Tetħax bija, bija, ma meta l verita l-ħanajdlek. Meta nħarres li ja, mara l buzutil. Fitmim dill intervist ta' fuq kollox ħarġet l-enerġija lejn aktar hidma fa' iċ ċittadini mal u għawċin. Xanati ruħi u saħti biex nizgura il ħat u ħat ma jweġġa l-poplu, partikolarment l-poplu zajru l-batut.